Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. L-autobiografija Straight to the Point tesplora l-karriera twila tal-fotografu kif inqasam. L-artist jirrakkonta għad ta' stejjer minn matul is-snin u jiċċelebra xogħlietu. Permezz tal-arti kontemporanja, il-proġett Far From Somewhere jeżamina kif jintrabtu ma' xulxin l-urbanizzazzjoni, it-tibdil fil-klima u s-saħħa mentali. L-istorja ta' vendetta ta' Edmond Dante hija fiċ-ċentru tal-film ġdid The Count of Monte Cristo li qed jintwera fiċ-ċinema fi spazju kreattiv. Il-wirja Lost Paradise tesplora t-tfittxija għal tip ta' ġenna mitlufa li biex tinsab wieħed ikollu jissakrifika l-eruq, il-familja, il-komunità, l-identità u l-kultura tiegħu.